Il-Konċilju Vatikan II kien il-21 konċilju ekumeniku tal-Knisja Kattolika, imma f'ċertu sens kien ukoll l-ewwel wieħed tan-natura tiegħu. L-ewwel 8 konċilji ekumeniċi tal-Knisja kienu saru kollha fil-pajjiżi tal-Lvant u kienu kollha imsejħin mill-Imperatur innifsu. L-oħrajn saru fil-Punent. L-ewwel konċilju ekumeniku kien sar f'Niċea fis-sena 325 wara Kristu. Fih kienu ħadu sem 318 l-isqof. Dakinhar il-Papa ma kienx attenda u minfloku bat lill-legat tiegħu. Iżda mill-banda l-oħra kien preżenti l-Imperatur Kostantinu. Dan kien il-konċilju li minnu ħareġ il-kredu ta' Niċea, ir-ribatta tat-talim ta' Arju u ta' tifsira tad divinità ta' Kristu. L-20 konċilju ekumeniku li saru qabel Vatikan II kollha kienu msejħa biex jirribattu xi ereżija jew xiżma u biex jerġgħu iqiegħdu fis-sod id-dutrini uffiċjali tal-Knisja. Imma l-Konċilju Vatikan II kien l-ewwel u l-uniku wieħed li tlaqqa mhux biex jirribatti ereżija imma sabiex fi kliem il-Papa Ġwanni 23 innifsu bih il-Knisja msaħħa b'enerġiji ġodda tkun tista' tħares lejn il-futur bla biża'. Permezz tal-Konċilju, il-Knisja setgħa taġġorna lilha nnifisha f'dawk l-oqsma fejn ħtiġilha biex bekk tajn lill-bnedmin, lill-familji u lill-popli idawru moħħhom lejn il-ħwejjeġ tas-sema. Minkejja l-età li kellu Ġwanni 23 ta' prova tal-ħeġġa li kien hemm fih, meta b'determinazzjoni wera bla tlaqliq id-diżapprovazzjoni tiegħu għal dawk li hu sejħilhom profeti ta' taqtih il-qalb, li kienu dejjem jibku l-passat u jibżaw mill-futur, li kien kontinwament ibassru diżastri bħalli kieku wasal it-tmiem tad-dinja. Iżda matul il-waqfa wara l-ewwel sessjoni tal-Konċilju tħabbret il-mewt tal-Papa Ġwanni. U fil-jiem ta' wara kien hemm min spekula u forsi wkoll it-tama li dan it-tieni konċilju fil-Vatikan kien se jkollu l-istess tmiem ħesrem li kellu l-ewwel wieħed li kien sar hemm 100 sena qabel. Imma meta l-kardinali għażlu minn fosthom lill-Arċisqof ta' Milan Giovanni Battista Montini bħala Papa, dawk li kienu kontra tkomplija tal-konċilju raw it-tamit tagħhom jisfumaw fix-xejn. Il-Papa l-ġdid Pawlu VI mill-ewwel ħabbar l-intenzjoni tiegħu li jitkompla l-konċilju. Kien fuqu li issa waqa' l-pis enormi ta' dak kollu li kien qiegħed iseħħ, mhux biss matul is-sessjonijiet, iżda wkoll fil-ħidma kbira li ħtiġilha ssir bejn sessjoni u oħra. Vatikan II kien uniku f'bosta aspetti. Fih ħadu sem l-akbar numru ta' isqfijiet li qatt ipparteċipaw f'konċilju tal-Knisja u kienu madwar 2100 wieħed. Taw semhom ukoll madwar 400 teologu, segretarji u tekniċi oħra. Fost dawn, anki it-teologu Josef Ratzinger li tul il-konċilju kien maħtur mill-Kardinal Josef Frings bħala teologu konsulent tiegħu. Vatikan II kien kbir mhux biss fin-numru ta' dawk li ħadu sem, imma wkoll fil-firxa ġeografika li minna ġew l-isqfijiet. 116 nazzjon differenti minn madwar id-dinja kollha. Qatt qabel il-Bażilika ta' San Pietru ma kienet ospitat udjenza bħal dik. Vatikan II kien kbir fid-dokumentazzjoni diskussa u prodotta. 53 volum ta' diskussjoni. Fi Trentu kien hemm biss 17. Is-16 il-dokument finali waħedhom ikopru 30% tad-dokumenti kollha tal-21 konċilju ekumeniku il-koll flimkien. Id-diskussjoni kienet waħda miftuħa u l-isqfijiet setgħu jiddiskutu kull ma xtaqu. Għajr 4 temi, fosthom iċ-ċelibat tas-saċerdoti, il-kontroll tat-twelid u r-riforma fil-Kurja Rumana. Żvilupp importanti li seħħ f'dan il-konċilju kien fil-ftuħ tiegħu għall-medja. Kien hemm 100 ġurnalista akkreditati
u għalhekk ma setax jonqos li l-interess fil-Knisja ikun wieħed universali. Sintendi, ir-reazzjonijiet kienu diversi. Uħud kienu interessati u mtlew bħeġġa u tamiet kbar. Oħrajn kienu xxukkjati u lemħu fil-Papa l-bniedem li ġab il-Knisja f'xifer il-preċipizzju. Fost is-16 il-dokument finali, 4 minnhom huma ta' importanza kbira. Jissejħu kostituzzjonijiet. Tista' tgħid jiġbru fihom il-ħidma li saret u l-prinċipji bażiċi ta' dak li hemm fid-dokumenti l-oħra. Wieħed huwa id-Dei Verbum dwar ir-rivelazzjoni. Juri li l-Alla jitkellem mal-bniedem fil-Bibbja u tradizzjoni. L-ieħor huwa is-Sacrosanctum Concilium dwar il-liturġija bħala tweġiba tal-bniedem lill-Alla fil-qima tiegħu. Imbagħad hemm il-Lumen Gentium, dokument dwar il-Knisja li tħares u tirrifletti dwar annifisha. U fl-aħħar il-Gaudium et Spes, fejn nilmħu riflessjoni mill-Knisja dwar ir-relazzjoni tagħha mad-dinja. Is-suġġetti diskussi mid-dokumenti l-oħra jistgħu b'xi mod jew ieħor jidħlu f'dawn l-erba'. Hekk pereżempju, għalkemm il-Konċilju jiddedika dokument sħiħ dwar l-appostolat tal-lajċi, madankollu bl-akbar libertà ngħidu li d-dokument il-kbir dwar il-lajċi huwa dak stess dwar il-Knisja, il-Lumen Gentium. Dan għaliex fi kliem il-Beatu Kardinal Newman, dikjarat mill-Papa Pawlu VI nnifsu bħala missier il-Konċilju Vatikan it-Tieni, il-lajċi huma dawk li mingħajrhom il-Knisja ma tagħmilx sens. Nistgħu ngħidu li jaqgħu wkoll taħt din il-Kostituzzjoni id-dokumenti Christus Dominus dwar l-isqfijiet, Presbyterorum Ordinis dwar il-Presbiteri u Perfecte Caritatis dwar il-ħajja reliġjuża. Dawn it-tlieta, flimkien ma' l-Apostolicam Actuositatem li jittratta dwar il-lajċi, kollha jħarsu lejn il-Knisja il-ġewwa minnha. Imbagħad hemm dawk id-dokumenti fejn il-Knisja tħares il-barra u tirrifletti dwarha fir-relazzjonijiet tagħha mad-dinja. Suġġett diskuss fil-profond mill-Kostituzzjoni Gaudium et Spes. Dawn id-dokumenti huma l-Orientalium Ecclesiarium dwar il-Knejjes tal-Vant, l-Unitatis Redintegratio dwar l-Ekumenizmu, in-Nostra Aetate dwar id-dialogu interreliġjuż u id-Dinjitatis Umane dwar il-libertà reliġjuża. Iżda aktar milli fid-dokumenti tiegħu, il-kobor tal-Konċilju Vatikan it-Tieni kien fil-mod kif l-isqfijiet għamlu r-riflessjonijiet tagħhom u li minna waslithom għad-dokumenti. Sa mill-ewwel laqgħa li kellhom huma warbu għal kollox l-abbozz tad-dokumenti preparati lilhom mill-Kurja Rumana u talbu diskussjoni aktar miftuħa li ma titlaqx aktar minn dak li dejjem kien sar qabel iżda minn dixxerniment tar-rieda ta' Alla kif espressa mis-sinjali taż-żminijiet. Wara aktar minn 3 snin ta' ħidma, Vatikan it-Tieni ġie fit-tmiemu uffiċjalment fit-8 ta' Diċembru 1965, festa tal-Immakulata. Imma fil-vojt tal-Bażilika illum għadhom jidbu l-ilħna ta' dawk li sawru l-ġrajja. U jekk irridu nkunu onesti ma' nfusna u ma' dawk kollha li ħadmu biex raw li sseħħ din il-ġrajja kolossali fil-Knisja, ikonna nammettu li Vatikan it-Tieni għadu għaddej sal-lum, kemm fir-riforma li diġà twettqet u kemm f'dak li għad irid jitwettaq. Forsi għad daqs dawn l-aħħar 50 sena ma kien hemm bidliet daqshekk kbar u maġla fis-soċjetà, mhux biss f'kull qasam tat-teknoloġija imma wkoll u b'mod speċjali fil-mentalità tal-bniedem. 50 sena wara, Vatikan it-Tieni għadu jisfidana biex inħarsu l-barra minn nfusna u mill-istrutturi li għalquna fihom, biex noħorġu l-barra mis-sagristiji, mit-tempji u mill-laqdiet tagħna fejn spiss nintilfu nilabu tal-Knisja. Jisfidana biex mill-ġdid inħossu l-polz tagħna u ta' dawk ta' madwarna
biex naraw jekk dawn mhumiex qed iħabbtu b'ritmu wieħed. 50 sena wara, il-Konċilju għadu jisfida lill-Knisja sabiex fi Kristu, li huwa dawl tal-ġnus, tkun għal bnedmin kollha bħal sagrament jew sinjal u strument ta' għada intima ma' Alla u tal-unità tal-ġens tal-bnedmin kollha. 50 sena wara, Vatikan it-tieni għadu jisfidana biex aħna wkoll nitanqu kuljum mal-kelma ta' Alla biex ix-xhieda tagħna tkun waħda ħajja u awtentika. 50 sena wara, Vatikan it-tieni għadu jisfidana biex il-liturġija li niċċelebraw issaħħaħ kuljum lil dawk li huma fil-Knisja u li minnhom tagħmel tempju qaddis fil-mulej, dar fejn jammar Alla fl-Ispirtu. 50 sena wara, Vatikan it-tieni għadu jisfidana biex anke llum lena u t-tama, in-niket u tħassib tal-bniedem tal-lum, fuq kollox tal-foqra u ta' dawk kollha li batu, isiru tassew lena u t-tama, in-niket u tħassib tagħna. Leħen l-isqfijiet tal-Konċilju għadu jidwi ċar. M'għandu jkun hemm ebda ħaġa li jitassew tal-bniedem li aħna bħala Knisja ma nħossuhiex f'qalbna. Jekk kien tassew minnu li bil-Konċilju Vatikan it-tieni il-Knisja kisbet vantaġġ ta' nofs seklu fuq is-soċjetà ta' madwarha, allura llum li l-50 sena għaddew wasal il-waqt li nerġgħu nirriflettu dwar fejn qegħdin fil-pass tagħna ma' din id-dinja li aħna msejħin li nkunu fiha. 50 sena ilu, ir-responsabbilta kbira biex il-Knisja taqra sewwa s-sinjali ta' żminijiet waqgħet fuq l-isqfijiet. Iżda dakinhar dawn il-missirijiet tal-Konċilju fakkruna li l-Knisja mhumiex huma biss, iżda aħna l-koll. Li fuqna wkoll taqa' r-responsabbilta li niddixxernu l-brazzi u l-maltemp li kontinwament iħufu fuqna u madwarna. Biex nifhmu sewwa r-responsabbilta tas-sejħa tagħna, jeħtieġ iżda li qabel xejn nifhmu wkoll din ir-realtà li nsejħula Knisja. Jekk għalina l-Knisja hija biss it-Tempju tal-Ġebel, allura l-appostolat tagħna jaqfilna fis-sagristija. Imma jekk bi Knisja nifhmu realtà ferm akbar u ferm isbaħ, allura sejħa li rċevejna fil-magħmudija tagħna iġġalna nisfrundaw il-bibien li jsakruna u nwaqqgħu il-ħitan li jifirduna. Dakinhar li nagħmlu hekk, jinfetħu qudiemna orizzonti ġodda u l-għaliqi qudiemna jilmaw biħsad kotran. Erfgħu għajnejkom u ħarsu ftit kif l-għaliqi ġabjadu għal-ħsad. Għaliex lilna wkoll illum il-mulej qed jibatna naħsdu dak li żeraw ta' qabilna, dak li aħna qatt ma tħabatna għalih.